Fl-aħħar snin dar Merħba Bik li tagħti kien lill-vittmi ta' vjolenza domestika laqgħet fiha il fuq minn 3500 persuna li uħud minnhom daħlu f'din id-dar ifittxu il-ken jitfit ma' uliedhom. Ken li sabu wara li fis-silenzju wara bibien magħluqa kienu għaddejjin mid-tbatija li ġġib magħha il-vjolenza domestika. Vjolenza li tista' mhux biss tkun fiżika iżda anke emozzjonali. Il-kap ta' dar Merħba Bik Elaine Pavija spjegat ma' One News li ta' kull sena ikollhom madwar 100 każ ta' vjolenza domestika. Sqarret li jeħtieġ li jkun hemm sforz kollettiv biex dawn il-każijiet ikomplu jonqsu. Għandna bżonn sforz kollettiv, għandha bżonn naħdmu bis-sħiħ biex kemm jista' jkun nagħtu vuċi il dik il-vittma irrilevanti x'mara jew raġel li għadhom hemm ibatu fis-skiet. Min-naħa tiegħu il-Kummissarju kontra l-Vjolenza Domestika is-Sur Joe Gerada tena li il-problema tal-vjolenza domestika hija komuni aktar milli naħsbu u li din mhijiex biss kwistjoni privata. Iżda kwistjoni li taffettwa lis-soċjetà kollha. Il-problema hija komuni u hija ikbar milli naħsbu li hija, għax ħafna drabi ħafna nisa jibqgħu jistaportu din it-tip ta' vjolenza mingħajr ma jitkellmu. Illum qed ngħidu aħna bħala soċjetà din mhijiex issue tad-dar, din mhix issue privata, imma issue tas-soċjetà tagħna kollha. Il-ħadd filgħodu saret mixja organizzata bħala parti mis-16 ġurnata ta' attiviżmu kontra il-vjolenza domestika, mijiet ta' parteċipanti imxew mill-Bla tal-Bajta sa' Pjazza Kastilja b'numru ta' kartelluni f'idejhom b'messaġġi kontra din it-tip ta' vjolenza. Mixja li għalija kien hemm preżenti iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat. Hija spjegat li l-fondazzjoni se tkun qed tkompli toffri programmi edukattivi bla li l-ġenerazzjonijiet tal-futur ma jwettqux din it-tip ta' vjolenza. Il-ġenerazzjoni tagħna hija problema għataw ħafna familji jsofru fis-skiet, nixtiequ rridu naħdmu biex il-familji li ħajkunu il-familji tal-futur ma jkollhomx dil problema, anzi jkunu huma ta' role models għal dawk li jiġu warahom.